L-istatwa tal-Madonna tal-Aħrax fil-Mellieħa tidher f'mapep antiki ta' din iż-żona li jmorru lura aktar minn 250 sena għalkemm mhuwiex ċar jekk kienx l-istess statwa jew inbidlitx tul is-snin. F'April tal-2022 derqsim fil-blat tal-Irdum qrib ħafna ta' fejn kienet l-istatwa fuq il-pedestal tagħha. Id-Dipartiment tar-Restawru u Preservazzjoni ħa azzjoni u applika mal-Awtorità tal-Ippjanar biex l-istatwa l-pedestal jitresqu iktar il-ġewwa eqreb għall-kappella ikonika tal-Kunċizzjoni fl-Aħrax tal-Mellieħa. Kif ħareġ il-permess mill-Awtorità tal-Pjanar, għamilna studji fuq il-monument innifsu li kien pratikament kompost minn 10 esterjuri ma formata minn 4 pannelli tal-konkos li kienu miżbuha blu. Meta ftaħnihom skoprejna li il-pedestal oriġinali jinsab intatt taħt din 10 esterna. Kien ġarab diversi ħsarat waqt li tpoġġew dawn il-pannelli infushom. Il-perit Timothy Portelli spjega li kien għalhekk li ttieħdet id-deċiżjoni li jitħalla l-pedestal oriġinali li jinstab taħt il-pannelli blu tal-konkos. Meta sibnieh aħna żarmajnieh b'kawtela kbira u temporanjament irrilkajnieh fid-Dipartiment tar-Restawru u Preservazzjoni l-Furjana. U hemmhekk bil-ħaddiema tagħna u anki bil-restawraturu tagħna Francesco Sultana ħdimna l-partit li huma neqsin. Sadattant, ikkollabrajna wkoll mal-Geosciences Department ġewwa l-Università ta' Malta fejn blajnuna wkoll ta' kumpanija internazzjonali użajna ritratti tas-satellita u għamilna analiżi tar-rata ta' moviment tal-promontorju tal-Aħrax tal-Mellieħa bl-intenzjoni li nsibu l-iktar post sikur fejn immexxu dan il-monument. Ir-restawr tal-pedestallu l-istatwa ħa diversi xhur, ma li ġie identifikat l-iktar post sigur fejn titqiegħed l-istatwa, id-Dipartiment kiseb il-permess għal post il-ġdid, rib il-kappella. Il-Perit Portelli spjega li minn barra li dan kien wieħed mill-iktar postijiet sikuri, id-Dipartiment xtaq iżomm ir-relazzjoni li kien hemm minn dejjem bejn l-istatwa tal-Madonna tal-Aħrax u l-kappella tal-Kunċizzjoni. Għalli nżammet ukoll relazzjoni bejn il-Madonna u l-baħar għax bil-pożizzjoni l-ġdida l-istatwa tidher minn fuq il-baħar bilan li tibqa' punt ta' referenza l-baħara li jistgħu jgawdu kemm id-dera tal-kappella u wkoll l-istatwa tal-Madonna tal-Aħrax tal-Mellieħa.